Illum insalit midna, hanfaruli mulei, talcit liamenona, feimayon osna shei, ninsevit muleia, nit bismu halicei, Nina tuha jawata illumium mulei, illumium alatana, iluna tukunci, halum fumansatana, Christu halecet. Fisem tal-Missir u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-ħadda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Selmu l-ħutna kollha f'din il-għodwa tal-ħadd jum il-mulej. Ħutna kollha l-komunità parrokjali tagħna ta' Taxbix kif ukoll il-dawk kollha li qegħdin isegwuna minn fuq il-Facebook. Illum il-Knisja qiegħda tiċċelebra din is-solennità sabiħa ta' Pentekoste. Spiritu Santu li jinżel fuq l-Apostli, l-Ispiritu ta' Alla li jinżel fuq il-Knisja. Matul din iċ-ċelebrazzjoni jew ukoll ningħadu mal-Papa fit-talb tiegħu lejn il-Knisja, lejn id-dinja, kif ukoll lejn pajjiżna. Papa llum jkun qiegħed fostna l-aħħar ta' Mejju kieku qiegħed fostna, imma ċ-ċirkostanzi bħalma nafu ma ħallewx din is-sjara isseħħ. Għalhekk filwaqt li ngħaqdu wkoll mat-talb tiegħu nitolbu wkoll għalih, nitolbu għal ħutna kollha tal-komunità parrokjali tagħna ukoll għal persuna li tinsab ma tiflaħx u li għandha bżonn it-talb tagħna wkoll. Jew issa nafu bil-ħniena tagħna, ħniena li għandha l-Missier dejjem juri magħna billi ngħidu flimkien. Nisqal Alla jista' kollox u lilkom ħuti jiena għedt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-ħin u bil-għalejk bil-ħid. Tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob li mqazza Marija dejjem ġeġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lilna Alla li jista' kollox jaf lilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smawijiet u l-paċi fil-art il-nedmin ta' vida tajba. Nfaħruk, nberkuk, naturawk, natuġġieħ. Irreduk jek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. U li Alla sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. U li il-Bebel-Ħati Ġesu Kristu. U li Alla għarruf tal-Alla bin il-Missier. Inti tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi l-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek fl-għola Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla bil-misteru tal-festa tal-lum inti tqaddes il-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu, sawwa bid-doni tal-Ispiritu Santu fuq id-dinja kollha minn darfa l-ieħor. U għamel li issa wkoll iseħħ fil-qalb ta' kull min jemmen dak kollu li seħħ bil-grazzja tiegħek sa mill-bidu tax-xandir tal-bxara tajba. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalim il-ktib tal-Atti tal-Apostli.
Meta wasal jum Għid il-50, huma kienu l-kol flimkien f'post wieħed. Daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal dariħ qawwi. U mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U delilhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Intlew il-kol bl-Ispiritu Santu bdew jitkellmu b'ism oħra skont ma l-Ispiritu kien jagħtihom li jitkellmu. Ġerusalemm kien hemm xi nisa twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Ma li nsema dan il-ħoss inġabret kotra kbira. Il-kol imħawdin għax kull wieħed minnhom kienu jismagħhom jitkellmu bil-isem tiegħu. Miblu għajnu mistaġbin dew jgħidu. Dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-kol mill-Galilija, mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sin arċwelidu. Parti, Medin u Alam. Nies mill-Mażatuqa, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, minn Panfilja, mill-Eġittu u mill-inħawi tal-Libja madwar Ċirini, nies li ġew minn Ruma. Kemm Lud u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Ara. Aħna lkoll qegħdin nisimgħu x'għandru bl-isna tagħna l-ġubijiet tagħna. Il-kelma tal-Mulej. Assam responsabli li ngħidu ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi lil-Mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta. Kemm huma kotrana l-imejjel tiegħek Mulej. Mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Flimkien, ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk toħdilhom nifishom imutu u lejn itra jerġgħu jmurru. Malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħollu u inti ġeddet il-wiċċ tal-art. Flimkien, ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jibqa' sepp il-Mulej għal dejjem, jifraħ il-Mulej bl-emejjel tiegħu. Ħatoġbu il-għanja tiegħi, għax jien fil-Mulej il-għena tiegħi. Flimkien, ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korintin. Ħadd ma jista' jgħid Ġesu l-Mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispiritu Santu. Hemm mbagħad diversi doni, imma l-istess wieħed hu l-Ispiritu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed hu l-Mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata ir-revelazzjoni tal-Ispiritu għal ġid ta' kulħadd. Bħalma l-ġisem hu wieħed u fih ħafna membri u l-membri kollha tal-ġisem qatt li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk hu l-Kristu. Għax aħna wkoll il-koll li tammidna fl-Ispiritu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. Sew Lut, sew Griegi, sew il-sira, sew ħilsa. U l-koll xrabna mill-Spiritu wieħed. Il-kelma tal-Mulej. Sekwenza. Spiritu Santu ejja fina, raċċa dawn qaddisa tina, ċerdu fluħna bis-mewit. U missi l-foqra tiegħek, inti ġġib id-doni miegħek, tagħtini b'dawlek għall-pluliet. Inti l-aqwa faraġġ tagħna, fik kullerna x'in tkun magħna, tħossok fewġa ħelwa ruħ. Flajn lejn is-serħ twassalna, jekk imħeġġew trażżalna, mill-għajnejn tixxatta dmugħ. U dawn ħini ta' qdusija, nitolbuk li bik mimlija tkun il-qalb ta' kull fidi. Mingħajr dawlek li mxina, ebda ħajr ma jkun hemm fina, ebda safa fil-emil. Nadda f'kull fejn il-midbajja, fejn hemm nixfa, riġġa l-ħajja, il-miġruħ għatih fejqan. Rattab fina l-ebusija, għati il-berdi mżulija, ejn fit-triq lil min beza. Għati s-seba doni tiegħek lil min jimxi fid-dinja u li fik jistrieħ bih. Għati il-kull virtu sabiħa, las li salvazzjoni sieħa. Għati l-ġenna lit-tajbin
Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Ejja Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Alleluia, alleluia, alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak il-ħadd fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Tad-dixxikli kienu flimkien imbeżza mill-lum bil-bibien magħluqa. Ġie Ġesu qgħad f'nofshom u għalihom isliem għalikom. Kif qalek urihom idejh u ġenbu. Id-dixxikli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom isliem għalikom. Kif il-Missier bagħat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif qalek nefaħ fuqhom u għalilhom Udu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Il-kelma tal-mulej. U qegħdin niċċelebraw din is-solennità ta' Pentekoste. U f'ġara f'dan il-jum. Ġara illi s-sema infetaħ l-imħabba tal-mulej Ġesu ġiet mogħtija lid-dinja. Infetħet il-qalb ta' Ġesu u d-dinja intliet bl-imħabba tiegħu. Ġesu birek id-dinja bl-imħabba. Jaċċajja li tixbaħ il-mument tal-inkarnazzjoni fejn Ġesu sar bniedem għal kulħadd. Sar bniedem fil-ġuf ta' Marija. U fil-Pentekoste mill-qalb ta' Ġesu l-ispirtu ta' mħabba ġie mogħti lid-dinja u lill-Knisja. F'dan il-jum isseħħ il-wegħda ta' Ġesu l-ewwel Konsolatur li sar bniedem wieħed minna li refana fuq spallej bħalma jerfa' fuq spallej in-naġa l-mitlufa. Dak li jfarraġna f'isem Ġesu huwa Alla li jfarraġna. Li jtina l-ferħ, li jtina d-dawl, il-qawwa, l-imħabba mogħtija f'qalbna. Ġesu infetaħ, qalbu nfetħet. Ġesu sar aċċessibbli minn kulħadd. L-imħabba tiegħu ħaslet id-dinja u d-dinja fieqet l-imħabba. Dik l-imħabba ta' Ġesu illi ssawwet fuqha. Din l-imħabba ġiet mogħtija f'qalbna permezz tal-magħmudija. Inti l-bogħod minnu l-imħabba qiegħda tħabbat fuq qalbek. Jekk l-imħabba tiegħu mhix fik, iftaħ qalbek għalih. Irreżistix. X'ferħ tisma' li din l-imħabba ta' Ġesu tibqa' magħna dejjem. Hija r-rigal tiegħu lid-dinja. Ġesu jħobb lid-dinja bl-imħabba tiegħu. U aħna l-koll kemm aħna maħbuba b'din l-imħabba. Illa li x'inhi l-ħajja mingħajr l-imħabba tal-mulej Ġesu. L-imħabbit tagħna x'inhuwa? X'ikel huma għalina? Forsi jagħmluna mdejqin. U għalhekk il-kelma tal-mulej illum qiegħda tgħidilna. Oħroġ mill-imħabba falsa u ħares lejn ix-xemx u ftakar l-imħabba tal-mulej Ġesu tfarġek. L-imħabba tal-mulej Ġesu
ma tħallikx waħdek, iddik il-ferħ li inti tgħix. Li tħares lejn il-ħajja b'mod ottimist. Hija l-imħabba tiegħu illi talmek kollox. Is-sens tal-ħajja jallimulna l-Mulej Ġesu. U r-risposta tagħna tiegħu trid tkun li aħna ma nirreżistux għal din l-imħabba tiegħu. Differenza ta' ħajja fid-dawl u l-ferħ milli fid-dwejja u fit-tlaq. Jalla ħud il-kelma talla llum u jalla l-Mulej Ġesu u ħajtek tkun ferħ fil-imħabba tiegħu. Olqotna ħafna fil-Vanġelu tal-lum bit-tislima li San Ġwan isemmi illi huwa jagħti lill-Apostli meta kienu mbeżżejn mill-lut imwerrin jistgħu jgħaddu minn dak li għadda minnu Ġesu u Ġesu f'dan il-mument jidħol fuqhom u jgħidilhom il-paċi magħkom. Quddiem dik il-biża' Ġesu jgħidilhom il-paċi magħkom. San Ġwan jerġa' jirrepetiha għal darb'oħra. Ġesu jerġa' jgħidilhom il-paċi magħkom għat-tieni darba. Li mhijiex l-istess waħda bħal tal-ewwel. Għaliex l-ewwel paċi hija t-tislima li jagħtu l-lut lil xulxin xalom ma t-tieni paċi tfisser iktar. Tieni paċi tfisser li jiena se nagħtikom il-paċi li d-dinja ma tagħtikomx, ja dik il-paċi li ħadd tkisser il-biża' kbir li intom għandkom u meta tkisser din il-biża' kbir li għandkom intom ħadd tmorru x'xandru l-aħbar it-tajba li jiena wassaltilkom. Hekk San Ġwan jgħidilna li wara din il-frażi Ġesu jgħidilhom ħudu l-Ispirtu tiegħi, l-Ispirtu Santu u morru wasslu din l-aħbar lid-dinja. Għalhekk Mulej Ġesu nitolbuk biex kontinwament inti tagħtina il-paċi tiegħek aħna li ngħaddu fil-momenti ta' toqol, ta' swit il-qalb, ta' dwejja, fil-biża' tagħna ħafna drabi anke ninħarbu fina nfusna. Mulej Ġesu għatina dan l-Ispirtu tiegħek biex joħroġna minna nifisna ħalli nħarsu lejn is-sema u ngħixu u nduqu l-ħajja inti stess oġbok tagħtina b'dan l-Ispirtu tiegħek u li jkollna l-kuraġġ li nkunu xhieda tiegħek l-oħrajn. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U lejn wieħed Ġesu Kristu li bel waħdin jitħallaq, isser minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Il-Minister x'majmun, natura waħda ma' Missier u li sar kollox. Niżel is-sewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħalġisem is-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salvuh għalina bada ta' Ponzju Pilatu mietu difnur. U fit-tielet jum qam bejn wied skont il-korba mazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-ħerrien tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix żmien. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben. Jum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fuq il-profeti. U fil-Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nisqajma mogħdija waħda għall-magħfra tad-dnubit, nistenna l-qawma mill-dnubit u l-ħajja taż-żmien li ġej. Aħna nfaħru l-Alla llum għaliex bagħat l-Ispirtu qaddis tiegħu bil-ħeġġa kollha ta' qalbna li tolbuh u ngħidulu jibgħat l-Ispirtu tiegħek u ġedded il-wiċċ tal-art. Jibgħat l-Ispirtu tiegħek u ġedded il-wiċċ tal-art.
Ibgħat mulej l-Ispiritu tiegħek fil-Knisja biex iġeddidha u jqawwiha ħatat il-ħajja lid-dinja nitolbu. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek u ġedded il-biċċ tal-art. Dawwa l-biddejja tal-Ispiritu tiegħek il-bnedmin kollha u keċċi mill-luba mid-dlamijiet tad-dnub ħajfittxu l-imħabba u mhux il-mibeda, l-islim u l-paċi u mhux il-ġlied, il-għena u mhux id-dwatija nitolbu. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek u ġedded il-biċċ tal-art. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek biex idaħħal lil ħudna l-mejdin fil-ħajja ta' dejjem u jagħtihom l-għena u l-imħabba tas-sema nitolbu. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek u ġedded il-biċċ tal-art. Sawwaħ fina l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex irattab fina l-ebusija, iqanqal il-berdina l-bżulija u jqawwi qalb lil min huwa beżgħan nitolbu. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek u ġedded il-biċċ tal-art. Il-qamu lejn Missier Qaddiża nittalbi li aħna qegħdin nagħmlulek kif inti bagħat l-Ispiritu tiegħek narejt il-50 u kebbes fina n-nar tal-imħabba nitolbuk biex issawwu fuq id-dinja kollha biex jaqqat l-isqarrija ta' fil waħda l-bnedmin kollha ta' rida tajba ħalli kull irsien jisqal li Ġesu hu l-mulej li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-qatan il-ħoms mulej, il-qatan l-imbit, il-qat il-ġurnata, ferħut batit. L-offerta tijak, l-offerta tana, fil-ħajja tijak, il-ħajja tana. L-offerta tijak, l-offerta tana, fil-ħajja tijak, il-ħajja tana. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqamu lejn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir il-glorja tal-ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja maqdsa kollha tiegħu għatina mulej. Li kif wieħed ngħidlek l-Ispiritu Santu jurina dejjem aħjar il-misteru tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fi ħnina tiegħek jarrafna l-verità kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xira. Sewwa xira tas-sew mulej Missier Qaddiż Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullum kien nroddulek ħajra xilti biex ittemm il-misteru tal-għid. Illum għoġbok tagħti l-Ispiritu Santu lil dawk li għamilthom ulita dottifi tiegħek. U saħibthom l-Ispiritu Santu fil-bidu tal-Knisja. Li tal il-ġnus kollha biex jarfu lil Alla waqqaf xirka waħda l-ħafna isma fl-isqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk dan il-feħ tal-għid imxerred ma' kullu bkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena. Il-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiżżurek innu ta' glorja u bla qiegħda itellulek. Qaddiż, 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 u li Alla tal-ġdid. Ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewit. Imbierek l-ġej, fis-sem il-lej, osanna fil-għola tas-smewit. Qaddiż tas-sewwint mulej, inti il-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm tas-Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien sejjingħata biex bil-rajħi bagħti ħal-ħobs rattel ħajl, qasam tal-disċipli tiegħu qal. Udu u qulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li tlaħ għall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Utu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom huwa l-bnedmi kollha l-maghfra ta' dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jgħaqadilna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Dakar mulej fil-Knisja tiegħek inxerda mad-dinja kollha wettaqha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Dakar ukoll fuq tal-raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sef tiegħek. Enna lina l-kol nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija mal-Apostli ma' San Ġwan tas-Salib u mal-Qaddisi kollha illi jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien nitolbu t-talba lil mulej Ġesu għall-ibna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti bis-semawit jitqaddes ismek, tiġi saltinate, ikun li tridin kif fis-sema u fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għalina llum. Għafrinna dunubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la taħannix fit-tixrid żellisna mid-deni. Għalisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmien, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull ikwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-mitja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek hija s-salva l-qawwa mill-glorja tiegħek. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Hija wkoll. Nagħtu din il-paċi lil-xulxin. Il-paċi magħkom. Għaruf Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Għaruf Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Għaruf Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf ta' Alla dan hu li jneħħi l-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħek, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun fija. Ġesu, Ġesu, għalija it-tamitri, il-ħajja il-ġi,
Milakin Sultan Rabbi Okem Lishti Jasu Hani Inopokin Nahis Ulmi. Jien flimkien nagħmlu it-tqarribina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq is-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja inti Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' inħobbok għaddejjem. Amen. Issa ninaqdu mal-Papa. Misriter, int li tista' kollox, il-kemm tagħna f'kull periklu. Lejk aħna nduru meta nkunu imħabtin u mtaqlin għax inti sserraħna. Ridi nitolbok biex tħares kompassjoni fuq dawk mill-quta. Għati misreter lill-mejtin u faraġġ lill-imnikta. Fejja il-morda, serraħ fil-qalb il-moribundi. Ta' saħħa għal-ħaddiema tal-kura tas-saħħa u erf għal-mexxejja tagħna. Għatina nitolbok il-kuraġġ li nilħqu lil dawn kollha fil-bżonn u mħabba. Sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu glorja lill-isem għad-dis tiegħek. Amen. Flimkien nsellmu lil Marija billi ngħidula Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-munejjek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Umalla, itlob għalina mitibnin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġulek mulej Ġesu il-ħutna kollha li għadhom kemm ingħaqdu magħna għal din l-Ewkaristija lil dawk kollha li verament li għandhom bżonn it-talb tagħna. Nidħu lejn il-faraġ u l-qawwa biex aħna lkoll mejjulin mill-Ispirtu Ħaddis tiegħek nkomplu nibru fl-imħabba tagħna għalik. Nitolbu. U għalli inti xerret id-doni tas-sema fuq il-Knisja kollha tiegħek ħares fiha l-grazzja li tajta biex jibqa' dejjem jisaħħaħ fiha d-don tal-Ispirtu Santu li sawwaq fuqha u jkatrilha l-frott tal-fidwa ta' dejjem l-ikel spiritwali li bih tajjixha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll.
Ibarikhom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru nrixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. O Kelido Dakisnak Sadir Et Oroch Hawiyya Dilkelma Ilhalna Fitamali Dalna Yatik Lakbajir Idlashpa Tasema Ishem Shalhori Idlom Tamin Halek Liknir Likul Zmin Jum it-tajjeb lilkom il-koll. Lilek ukoll.